Inħossni insultat bis-salarju li għandi bħala Ministru. Hekk sostna Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna f'intervista fil-ħarġa tal-ħadd li għadda tal-Gazzetta Malta Today. Qabel Marzu li għadda l-Partit Laburista għamel kampanja sħiħa kontra l-onorarja parlamentari li bdittinata lill-Ministri u Segretarji Parlamentari tal-Gvern. Imma issa li hu Ministru, Edward Cicluna qed jgħid li l-Ministri tal-Gvern għandhom ikollhom salarju ogħla li jkunu ekwivalenti għas-salarji li jitħallsu diriġenti fis-settur privat. Fl-intervista l-Ministru Edward Cicluna tkellem ukoll dwar id-dikjarazzjoni tal-assi tal-Ministri u Segretarji Parlamentari u qal li s-sistema użata mill-Parlament f'Malta mhix ċara. Meta fis-sajf li għadda nqalet il-kontroversja dwar id-dikjarazzjoni tal-assi tal-Ministri tal-Kabinett ta' Muscat, dik tal-Ministru Cicluna wkoll kienet fl-aħbarijiet għax kellha diversi nuqqasijiet, fosthom li ma ddikjarax xi dħul kellu fl-2012. Dakinhar l-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon Cicluna kien qal li ma nkludix il-ħlas ta' diversi karigi li kien jokkupa minħabba li psikoloġikament aħjar għalih li ma jkunx jaf x'ħalla warajh biex sar Ministru. Finalment ammetta li s-sena l-oħra id-dħul tiegħu qabeż il-100,000 euro. Għalkemm jien kuntent fix-xogħol li qed nagħmel jiena, xi ħaġa li ma tantx nixtieq ġi f'moħħi huwa l-income li jiena tlift, ġifieri li jaqbeż il-100,000 euro li jiena qalajt is-sena l-oħra u li minnhom irriżenjajt kollha. Ġifieri dawn tlifthom biex jiena nieħu il-post tiegħi li jiena kuntent, challenge importanti, però ngħidlek il-verità psikoloġikament inqas ma nkun naf xi tlaqt warajja ikun aħjar. Imbagħad matul l-istess intervista li saret f'Lulju li għadda, Edward Cicluna rreveda d-dikjarazzjoni ta' qabel u qal li dħul tiegħu kien ta' 150,000 euro. Da qiegħed pubbliku. Però nista' ngħid, jiġifieri jekk tlift madwar 150,000 euro. Issa passata. F'intervista fuq Malta Today li fiha semma diversi drabi ħtieġa tinqata' l-ispiża tal-Gvern, il-Ministru Edward Cicluna ma semmix ċifri dwar x'għandha tkun il-paga tal-Ministru, iżda qal biss li jrid żieda fis-salarji tal-Ministri u li l-paga tagħhom għandha togħla biex tattira l-aqwa talenti biex imexxu l-pajjiż.